Il-Qorti Kostituzzjonali l-umuriet għal darba oħra kemm il-Gvern Laburista nawwar il-ġustizzja f'każ gravi meta ħalla r-raġel tal-Ministru Laburista jinvestiga l-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizia. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara li l-ola qorti f'pajjiżna preseduta mill-Prim Imħallef Joseph Azzopardi ordnat kif kienet għamlet l-ewwel qorti li r-raġel tal-Ministru Laburista Justin Caruana jitneħħa mill-investigazzjoni fuq il-qtil ta' Defni Caruana Galizia. Il-Qorti Kostituzzjonali kwotat lill-familja Caruana Galizia stess li dan qtil potenzjalment politiku u konfermat dan meta ikkwotat lir raġel tal-Ministru Laburista stess li qal li ħadd mhu esklus li qabad dan il-qtil politiku. Adrian Delija qal li din id-deċiżjoni importanti ħafna turi kif il-Gvern Laburista nawwa l-istituzzjonijiet għal kollox u dak li messu sar mill-ewwel mill-Pulizija u mill-Gvern kellha tagħmlu l-aħħar difensur li baqa' sa issa drittijiet tal-Martin il-Qorti Kostituzzjonali. F'pajjiż normali r-raġel ta' Ministru kien iwarrab mill-ewwel mill-investigazzjoni ta' dan il-qtil li xokkja l-pajjiż jekk li allura messu kien il-Kummissarju tal-Pulizija li ġelu jwarrab u jekk lanqas dan ma seħħ, allura messu kien il-Gvern li mill-ewwel neħħa lir-raġel ta' Ministru tiegħu milli jinvestiga qtil bħal dan. U jekk lanqas dan ma seħħ, allura messu kien il-Gvern li jaċċetta s-sentenza tal-ewwel qorti flok jipprova jkompli tawwalqu u l-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali kompla jippersisti fil-ħsara li dan il-proċess meta appella mid-deċiżjoni tal-ewwel qorti. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-fatt li r-raġel ta' Ministru ma tneħħiex mill-istħarriġ u kellha tkun il-familja Caruana Galizia li titlob u l-qrati tagħna fl-ewwel istanza u anke issa fl-appell fl-ola qorti jordnaw dan juri kemm il-Gvern Laburista nawwar għal kollox l-istituzzjonijiet importanti fil-ġustizzja bħal Korp tal-Pulizija u l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Il-Qorti Kostituzzjonali qalet li l-investigazzjoni dwar il-mandant ċoe minn qabad dan il-qtil politiku ma setax issir tajjeb fajnejn iċ-ċittadin jekk kienet imdardra bil-preżenza tar-raġel ta' Ministru. Ikkummentat ukoll li dan jagħmel ħsara anke l-reputazzjoni ta' pajjiżna meta dan il-qtil qajjem fl-Ewropa u fid-dinja. Din hi id-deċiżjoni tal-ola qorti tagħna. Temm jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija.